Fit-13 ta' Settembru San Juan Grisostmu, isqof u duttur tal-Knisja, twieled bejn wieħed u ieħor fis-sena 349 u miet fis-sena 407. San Juan twieled f'Antjokja, Sirja. Meta kien għadu tarbija tilef lil missieru li kien kmandant fl-Armata Imperjali. Ommu ħadet ħsiebu ħafna, tellatu fil-għoża u edukatu sewwa. Tammet meta kellu 20 sena kif kien isir f'dak iż-żmien u għastudja ir-rettorika taħt Libanju, l-aħjar oratur ta' żmienu. Igradwa fil-liġi u ipprattika għal xi żmien. Wara l-mewt ta' ommu fis-sena 374 mar ingħaqad ma' grupp ta' eremiti fuq il-muntanji ħdejn Antjokja, iżda wara 6 snin marat u kellu jirritorna. L-isqof Flavju tefa' għajnejh fuqu u ordnah qassis fis-sena 386. Ġwanni intefa' għal prietki li bihom kien isaħħar lil kull min kien jisimgħu. Fis-sena 398 inħatar Patriarka ta' Kostantinopli, il-belt ewlenija tal-Imperu tal-Lvant f'dak iż-żmien. Għen ħafna lil foqra u lil morda u kien iħeġġeġ lil Lonja biex jgħinuhom. L-elokwenza brillanti tiegħu għaletlu l-isem ta' Grisostmu li jfisser fom tad-deb. Minn fuq il-pulptu kien jitkellem bla biża' u jikkundanna l-ħażin ukoll jekk dan kien ikun ġej mill-mexxejja jew mill-kbarat tal-pajjiż. B'hekk laqat fil-laħam il-ħaj lil Ewdosja, il-mara tal-Imperatur Arkadju, u wkoll lill-Arċisqof ta' Aleksandra, Teoflu, u għalhekk ħabat difrejh magħhom. Fis-sena 403 Teoflu laqqa sidu li għalih attendew isfijiet li ma kellhomx grazzja ma' Ġwanni. Dan is-sinodu ikkundannah u neħħih mill-kariga. Imbagħad Arkadju instigat minn martu eżiljah, imma n-nies ipprotestaw u Ġwanni malajr issejjaħ lura. Iżda ma damx wisq għax l-Imperatur Arkadju eżiljah f'Kukosus fl-Armenja fejn Ġwanni dam 3 snin u minkejja l-età li kellu u l-ambjent xejn sabiħ li kien qed jgħix fih ħadem kemm felaħ għall-Knisja u kompla jikteb. Ewdosja mietet u l-poplu saħaq biex l-isqof jinġib lura. Meta l-edewwa tiegħu raw hekk iddeċidew li jeħilsu minnu darba l-dejjem u ordnaw li jittieħed f'Pitjus fuq ix-xtajta tal-Baħar l-Iswed, iżda mifni bil-mart bid-dbatija u blajja miet fit-triq f'Kumana, f'Pontu, fl-14 ta' Settembru tas-sena 407. L-aħħar kelmiet tiegħu kienu ikun infaħħar Alla f'kollox. 30 sena wara, Teodosju II ibn Arkadju u Ewdosja ġab il-fdal ta' Ġwanni f'Kostantinopli u għamillu laqgħa kbira, biss it-tebut tiegħu u talab maħfra f'isem ommu u missieru li kienu ippersegwitawh bla bżonn. Illum il-fdal tiegħu jinsab fil-Knisja ta' San Pietru f'Ruma. Il-ħafna kotba li kiteb għamluh wieħed mid-dutturi kbar tal-Knisja. Hemm ħafna x'wieħed jista' jgħid dwar San Juan Grisostmu, imma se nifoka biss fuq dan li ġej. U ma kienx bniedem li jfittex li jintoġob min-nies. Dan ifisser li ma kienx jissakrifika lilu nnifsu u dak li kien, ġifieri nisrani ta' vera, wieħed motivat mill-imħabba għal Kristu sabiex joġob lin-nies. Dan ifisser ukoll li kienet l-imħabba li qed timmotivah u mhux il-biża'. U ma beżax mill-opinjoni tal-bnedmin, anki jekk kienet l-opinjoni ta' nies awtorevoli bħalu jew nies fil-poter. Dan għaliex l-attenzjoni tiegħu baqgħet fuq Alla u fuq il-kelma tiegħu.
Tassew li meta naqgħu fir-rutina li noġbu u nikkuntentaw lin-nies, marda li bl-Ingliżi sejħula a disease to please u bil-Malti il-marda tar-rispett uman, aħna nitilfu l-attenzjoni tagħna. Inkunu qed nibdlu l-attenzjoni li suppost ikollna fuq Alla u l-kelma tiegħu u nissostitwixxuha b'attenzjoni fuq il-fenomenu li dejjem jinbidel u għalhekk inkontrollabbli tal-opinjoni tal-bnedmin. Din l-attenzjoni tal-aħħar hi marbuta mal-biża' li ma nkunux aċċettati mill-oħrajn u forsi wkoll miġħuda. Nistgħu nimmaġinaw ukoll li qegħdin inkunu twajba ma' ħaddieħor jew saħansitra li aħna nies ta' paċi. Infatti, silta mill-Iskrittura li tmur sewwa mal-ħajja ta' dan il-qaddis tal-lum hi proprju kliem Kristu nnifsu meta qal ċaru tont li biex wieħed jimxi warajh fid-dawl tal-verità li biha iddawwalna, irrid jaffaċċja il-kuntrarju u joħloq l-edewwa anki minn niesu stess. F'din is-silta jagħmel ukoll referenza għal misħut rispett uman. Jgħid li min iħobb lil persuni aktar minnu u mill-kelma tiegħu, jew min jipprova joġob lil persuni u b'konsegwenza ta' dan ma jkunx qed jgħix ir-rieda tiegħu, ma jistħoqlux ikun miegħu. Tassew għandna għax nieqfu nimmeditaw fuq din it-twissija ħirġa mingħand il-mulej tagħna li għax iħobbna ma jridx li jkun hemm xi fixkinna fit-triqatna biex naslu għandu fis-sema pajjiżna. Insibu f'Mattew kapitlu 10 versi minn 34 sa 39. Ġesu jgħidilna: taħsbux li jiena ġejt inġib il-paċi fuq l-art. Ġejt inġib mhux il-paċi, imma s-sejf. Iva, ġejt nifret lill-liben minn missieru, lill-bint minn omma u lill-mara minn omm żewġa u l-bniedem ikollu n-nies ta' daru stess sedewwa tiegħu. Min iħobb lill-missieru jew lill-ommu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min iħobb lill-ibnu jew lill-bintu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. U min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min isib lil ħajtu jitlifa u min jitlef lil ħajtu minħabba fija isiba. Min-naħa l-oħra huwa fatt li meta aħna noġbu lin-nies dan iwassalna biex nitilfu il-paċi ta' qalbna stess li mingħajrha ma nkunux nistgħu nibbenefikaw verament lill-oħrajn jew lilna nfusna. Naturalment huwa faċli li naqgħu f'din il-marda meta ma nkunux qed niffukaw l-attenzjoni tagħna fuq Alla u l-kelma tiegħu u fuq li nservuh kif jixtieq minna. Fil-fatt, inti dejjem isservi lil xi ħadd kif stqar Bob Dylan fil-kanzunetta tiegħu Gotta Serve Somebody. U jekk m'intix isservi lil Alla, ser tispiċċa sservi lil xi ħadd jew lil kulħadd. Meta naqgħu f'din in-nassa jew nerġgħu niffokaw fuq Alla fit-talb tagħna ta' kuljum, billi fil-kwiet noqogħdu attenti għall kelma tiegħu li jgħidilna fost affarijiet oħra ħobb lil proxmu tiegħek bħalek innifsek, u dan ifisser li aħna ma nistgħux nieħdu ħsieb tal-proxmu tagħna mingħajr ma l-ewwel inkunu qed nieħdu ħsieb tagħna nfusna. Għalhekk ejjew nenfasizzaw fuq is-servizz tagħna lejn Alla fil-kelma tiegħu biex dan ikun jista' jgħinna inħallu l-bżonn kostanti u autodistruttiv li nservu lil kulħadd. Talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla, qawwa ta' min jittama fik. Int ridt li l-Isqof San Ġwan Griżostmu ikun predikatur ta' fama kbira u f'ħajtu jgħaddi minn bosta tiġrib. Għamel li nimxu l-qudiem fuq it-tarim tiegħu u bħalu nonżommu sħaħ sal-aħħar bi Kristu Sidna. Amen.